L-Awtorità s-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA nediet għodda elettronika li nħolqot bil-għan li taj negozji żgħar u persuni jaħdmu għal rashom biex jevalwaw b'mod tajjeb ir-riski fil-post fejn jaħdmu. Din l-għodda li hija bla ħlas u interattiva kienet żviluppata mill-Aġenzija Ewropea għas-Sigurtà u s-Saħħa fuq il-post tax-xogħol. Mark Gawci, il-kap eżekuttiv tal-OHSA, qal li din l-għodda magħrufa bħala Online Interactive Risk Assessment hija utli ferm. Tgħin lil dak li jkun biex jidentifika l-perikli, jikkwantifika r-riski u joħroġ bi pjan ta' azzjoni biex idaħħal il-miżuri ta' protezzjoni li hemm bżonn fl-aħjar interess tal-kumpanija u tal-ħaddiema li jkunu jaħdmu fiha. Il-Ministru Helena Dalli rrimarkat kif matul is-snin ir-rata ta' inċidenti fatali fuq il-post tax-xogħol naqset. Iżda żiedet li kull inċident fatali ifisser li persuna li ħarġet tax-xogħol ma daħlitx lura d-dar u din hija xi ħaġa li m'għandha tkun aċċettata qatt. Għaldaqstant saħqet li hemm bżonn li jsir dak kollu possibbli biex ikunu protetti l-assi importanti ta' pajjiżna, jiġifieri il-ħaddiema. Huwa importanti illi il-ħaddiema jkunu b'saħħithom u jkunu protetti. Sewwa kemm għalihom infushom u kemm għall-pajjiż ukoll għaliex huwa tajjeb illi ninvestu fis-saħħa u fis-sigurtà tal-ħaddiema fejn is-saħħa ma joqgħod xejn, allura dak kollu li nistgħu nagħmlu biex nipproteġu s-saħħa tal-ħaddiema tagħna nagħmluh. Dalli temmet tajt li qatt ma jista' jsir biżżejjed biex ikun żgurat li ma jkun hemm l-ebda mwiet u għalhekk hemm bżonn li inizjattivi bħal dawn ikunu mħaddna.